Id-deputat tal-Oppożizzjoni Justin Schembri ma ċaħatx li ġie skarta mill-iskola biex jindirizza konferenza tal-Partit Nazzjonalista. Meta mistoqs minn One News il-ġimgħa filgħodu jekk ħax il-lif mix-xogħol biex jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali huwa ma ċaħatx dak li jednielu u wieġeb hekk. Honorable Schembri, nimmaġina li sabiex indirizzajt il-konferenza tal-lum ħadd il-lif mix-xogħol li għandek l-iskola. Tassigurana li dejjem għamiltek. Fir-rigward tat-tielet mistoqsija tiegħek, jiena nistaqsik sabiex tistaqsi l-superjuri tiegħi u jkunu jistgħu jagħtuk it-tweġiba. 8 xhur ilu li l-istess Schembri konna staqsejnieh l-istess ħaġa, jiġifieri jekk jieħu xlif biex jitlaq mix-xogħol u jindirizza konferenzi tal-Partit Nazzjonalista. Dakinhar kien qalilna li qed jaqdi dmiru politikament. Biex qiegħed hawn tagħmel din il-press conference illum inti qed on leave iva jew le? Jiena bħalissa qiegħed naqdi dmiri politikament. Miegħek on leave jiġifieri inti skomdu twieġeb? Qiegħed on leave iva jew le? Justin Schembri huwa għalliemu kif kien irrapporta dal-istazzjon ma kienx qed imur għax-xogħol speċjalment meta kien jaħdem fid-Dipartiment tal-Eżamijiet. Schembri flimkien ma' deputati oħrajn tal-Oppożizzjoni attwalment qed ikunu investigati mill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Dan wara li l-kol ma rrapportawx għax-xogħol li għandhom mal-Gvern biex ikunu jistgħu jagħmlu xogħol ieħor. Tal-investigazzjoni bdiet wara il-menti li daħħal Neville Gaffa. F'Novembru li għadda l-gazzetti tal-ħadd felaw kif għal 500 darba id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina ma marx għax-xogħol. F'dawn l-okkażjonijiet huwa wkoll mar b'xogħol privat tiegħu quddiem l-awtorità tal-ippjanar mingħajr ma ħallif mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fejn jaħdem salarju ta' 51,000 euro. Deputati ieħor David Aġus jaħdem il-Freeport bħala impjegat mal-Gvern u jirriżulta anke li dan għamel żmien twil ma jmurx għax-xogħol imma mbagħad beda jmur b'mod ridott bl-iskuża li għandu xogħol parlamentari bħala deputat speaker. Tony Bezzina u David Aġus kienu fost 9 deputati nazzjonalisti li l-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika preċedenti George Hisler kien sab li ma kinux imorru għax-xogħol bl-iskuża tar-rwol parlamentari tagħhom.